L-ewwel darba r-rata ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol telet għal 75%. Dan joħroġ mill-aħħar stħarriġ dwar is-suq tax-xogħol il-Labor Force Survey li jsir mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Sal-aħħar ta' Diċembru li għadda l-persuni fis-suq tax-xogħol f'Malta laħqu kważi 240,000 ruħ li jaħdmu bieligħ. L-istħarriġ wara li l-impjiegi bejn Ottubru u Diċembru li għadda żdiedu bi 12,260 jew b'5.4% meta mqabbel mal-istess tliet xhur tal-2017. Minn dan l-istħarriġ jirriżulta wkoll li l-persuni meqjusa bla xogħol kienu jgħoddu 8,700 jew ftit aktar minn 2%. L-istħarriġ juri wkoll li kompla jonqos id-distag bejn in-numru ta' ħaddiema rġiel u nisa, tanti li rata ta' nisa attivi fis-suq tax-xogħol f'dan il-perjodu żdiedu b'aktar minn 2%. L-istħarriġ wera wkoll li bħala medja is-salarju bażiku annwali tal-ħaddiema f'Malta kien ta' 19,036 euro, jiġifieri 773 euro aktar mill-istess perjodu s-sena li għaddiet li kien jammonta l 18,263 euro. Is-salarji bħala medja jvarjaw bejn 32,942 euro fis-sena għall-managers għal 12,210 euro għall-ħaddiema b'impjieg elementari. L-istħarriġ ħares ukoll lejn il-livell edukattiv tal-ħaddiema Maltin u hawnhekk joħroġ li komplew jiżdiedu dawk b'edukazzjoni f'livell terzjarju li laħqu kważi 30% waqt li komplew jonqsu dawk b'edukazzjoni f'livell sekondarju jew livell baxx ta' edukazzjoni li issa niżlu għal 51.4%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.